Għotja ta' 155,000 euro bl-isem ta' insaħħu l-vuċi ta' tfal miksuba mill-Kummissjoni Ewropea se tagħti lodda li tfal biex jissemmaw leħinhom fid-demokrazija ta' pajjiżna u fit-teħid ta' deċiżjonijiet f'dawk l-oqsma li jolqtuhom. Permezz ta' dan il-proġett tfal minn etajiet żgħar se jkollhom aċċess għal online child participation platform fejn b'mod sigur se jiġu inklużi se tinstema' l-vuċi tagħhom u iktar minn hekk se jingħata każ ta' dak li qed jgħidu. Eventwalment dawn ir-rekomandazzjonijiet jiġu inklużi fil-politika nazzjonali tal-pajjiż. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li huwa essenzjali li wliedna jkollhom wirt li jixirqilhom u bekk li r-rwol tat-tfal huwa importanti iktar minn kemm naħsbu. Irrimarka li tfal huma s-soċjetà ta' għada imma iktar minn hekk it-tfal għandhom relevanza kbira illum il-ġurnata. Għarfejn tħu tfal għandu jkollna prinċipju wieħed. Il-prinċipju ovvjament li huma s-soċjetà ta' għada imma prinċipju wkoll importanti li huma parti mis-soċjetà tal-lum. U dan il-proġett jekk Alla jrid se jwassal biex it-tfal ikollhom iktar partiċipazzjoni sew f'dak li nagħmlu għallum u kif hu dak li nagħmlu għal għada. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall Fondi Ewropej Chris Bonnet qal li bl-għajnuna tal-Aġenzija Servizzi Ewropej f'Malta dan huwa l-ewwel proġett tax-xorta tiegħu li nkisbu fondi għalih taħt il-programm Ċittadini Ugwaljanza, Drittijiet u Valuri. Dr. Bonnet qal li bħalissa qegħdin fi żmien meta l-opportunitajiet li nebbinifikaw mill-fondi Ewropej se jiżdiedu mhux jonqsu. Hekk kif fil-jiem li ġejjin se jkunu qegħdin jiġu mnedija l-programmi operattivi marbuta mal-pakkett il-ġdid ta' fondi Ewropej għall-aħjar interess tal-poplu. Meta aħna ngħidu rridu ntejbu l-kwalità tal-ħajja naħseb dawn huma l-iktar fondi li joqgħdu direttament il-kwalità tal-ħajja. It-tfal għandhom vuċi importanti ħafna, it-tfal huma dawk illi verament jgħidulek fejn inti magħhom u tfal għandhom opinjoni importanti ħafna u jafu x'inhu għaddej madwarhom. Allura huwa importanti immens li jkollna proġetti bħal daw li jaraw li l-tfal intuhom dik il-vuċi illi għandhom bżonn u aħna min-naħa tagħna bħala fondi Ewropej se nkunu qegħdin naraw li anke fis-snin li ġejjin bil-programm il-ġodda se nkunu qegħdin nagħmlu iktar proġetti minn dan it-tip, se nkunu noħorġu fondi minn dan it-tip biex nagħtu vuċi lil kulħadd fis-soċjetà tagħna, inkluż it-tfal huma importanti immens.